F'jannar li għadda fl-Iskola Sekondarja Ola Giovanni Kurmi fin-Naxxar, il-Prim Ministru qal li fl-aħħar 10 snin l-atta żgħażagħ li komplew bl-istudji tagħhom tela minn 43% għal 73%. Naħseb aħbar sabiħa ħafna l-pajjiżna hi illi aħna sal-1999 konna lħaqna il-perċentwali ta' 43%, 43% tal-żgħażagħ kollha li jispiċċaw mis-sekondarja li jkomplu bl-istudji tagħhom post-sekondarja. Illum meta tot kollox inkluż u grazzi wkoll irrid ngħid forsi speċjalment għal din l-iskola, il-persentaġġ tela għal 73%. Iżda l-ġimgħa li għaddiet il-Ministru Chris Said qal li fl-aħħar 10 snin dan il-persentaġġ żdied minn 45% għal 63%. Dwar din id-diskrepanza fiċ-ċifri tkellem il-kellim laburista l-Edukazzjoni Ola, Università u Riċerka Owen Bonnici. F'pajjiżna għandna sitwazzjoni fejn wara il-Form 5 terza l-istudenti jiġu mormija barra mis-sistema edukattiva li hija xi ħaġa li tinkwetana ħafna. Però għall-Prim Ministru donnu din ma tinkwetax, anzi jikkwota ħażin il-figuri, issa jagħmilx apposta jew għal raġunijiet li jafu wieħed irid jara, però fil-fatt hemm diskrepanza qawwija bejn dak li qalu u dak li huma l-fatti u dak li qalu wkoll wieħed minn sħabu li huwa l-Ministru. Konferenza tal-aħbarijiet Owen Bonnici esprima tħassib ukoll dwar rapport maħruġ mill-Unjoni Ewropea dwar ir-riċerka u innovazzjoni li reġġa' tefa' lil pajjiżna lejn l-aħħar fl-Ewropa. Qal li waqt li pajjiżi bħal Ġermanja, il-Finlandja, l-Iżvezja u d-Danimarka jikklassifikaw fost dawk ta' qudiemnet fil-qasam tar-riċerka u innovazzjoni, pajjiżna jinsab fil-grupp ta' pajjiżi li huma taħt il-medja. Bonnici saħaq li s-suċċess ta' pajjiżna jiddependi minn kemm il-Gvern jieħu bis-serjetà l-innovazzjoni u r-riċerka. Jeħtieġ investiment f'dawn l-oqsma biex pajjiżna ma jibqax fl-aħħar postijiet fl-Unjoni Ewropea, iżda jkun fil-post li jixraqlu fost dawk ta' quddiem.